Nieħdu l-files tal-kant fidejna, insibu paġna numru 35, page 35, inkantaw l-innu Kollni kemm jien, page 35. Jien ma jien xejn mulej, għax mitrab jien nissilt, imma inti tħobni u għalija int mit. Taħt is-salib nista' biss jien nistqar tiegħek jien, kollni kemm jien. Ħud li f'idejja nitolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti, mulejja tiegħek jien, kollni kemm jien. Meta rkub dejja nħares lejk, o Ġesu, nilmah kemm jien xkejken mingħajr saħħa ta' xejn. X'nista' nofrilek u din ħajti mulej tiegħek jien, kollni kemm jien. Ħud li f'idejja nitolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti, mulejja tiegħek jien, kollni kemm jien. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. U Ġakob kien jammar fl-art fejn kien jammar missieru bħala frustier fl-art ta' Kanan. Dan hu nisel Ġakob. Kellu 17-il sena Ġuseppi meta kien jirannaċ maħutu. Kien daqsxejn ta' tifel għal ħdejn ulied Bilħa u ulied Zilfa, in-nisa ta' missieru. U Ġuseppi wassal xnija ħażina fuqhom lil missierhom. Iżrael kien iħobb il-Ġuseppi aktar minn ħutu kollha, għax kien twelidlu fix-xjuħitu u għamillu libsa twila bil-kmiem. U ħutu ntebħu li missierhom kien iħobbu aktar minn ħutu kollha u saru joboduh u ma kellhomx ħila ikellmuh bisliem. U Ġuseppi ħolom ħolma u qala lil ħutu u dawn aktar baduh u qalilhom: isimgħu din il-ħolma li ħlomt. Konna qegħdin norbtu l-qatet f'nofs il-għalqa u waraw il-qatta tiegħi tqum u baqgħet wieqfa waqt li daru magħha il-qatet tagħkom u jinxteħtu fl-art qudiemha. U qalulu ħutu: ma nagħmlux mod li sessaltan jew taħkem fuqna hux. U aktar komplew joboduh minħabba l-ħont tiegħu u kliemu. U raġa' ħolom ħolma oħra u qala lil ħutu qalilhom: erġajt ħlomt ħolma, ix-xemx u l-qamar u 11 kewkba inxteħtu fl-art qudiemi. Qala wkoll lill-missieru u lil ħutu, u missieru beda jlumu u jgħidlu: x'inhi din il-ħolma li ħlomt? Jeqgħu se niġi jien u ommok u ħutek ninxteħtu fl-art quddiemek? Ħutu komplew jgħiru għalih, imma missieru żamm f'moħħu dan il-kliem. U ħutu marru jiraw l-imrieħel ta' missierhom f'Sikem. U Iżrael qal lil Ġuseppi: ara, ħutek qegħdin jiraw f'Sikem, ejja ħnibatek ħdejhom. U wieġeb: hawn jien. U qallu: mur u wara jekk humiex tajbin ħutek u mhix tajbin l-imrieħel u jgħidli. U bagħtu mill-wied ta' Hebron u mar Sikem. U iltaqa' miegħu raġel u jiġġerra fir-raba u staqsih u qallu: x'inti tfittex? U jieġbu:
li l-ħuti qiegħed infittex, għidli jekk jogħġbok fejn qegħdin jirgħu. U dak ir-raġel qallu, telqu minn hawn għax smajthom jgħidu ħammorru Dotan. U rħiela Giuseppi għal wara ħutu u sabhom f'Dotan. U huma rawh mill-bogħod u sakemm wasal ħdejhom ftehmu biex joqtluh u bdew jgħidu l-xulxin. Araħ ġej il-ħalliem. Issa ejjew ħanoqtluh u nixtħuh ġo xi bir. Imbagħad ngħidu li xi bima selvaġġa kilitu u naraw x'jiswielu l-ħolm tiegħu. Ruben sama u ħelsu minn idejhom u qalilhom ma nneħħulux ħajtu u żied jgħidilhom Ruben la xxerdux demm ixtħuh f'dan il-bir li hawn fid-deżert la tmiddux idejkom fuqu. Dan għamlu biex jeħilsu minn idejhom u jroddu l-missieru. U ġara li malli Giuseppi wasal ħdejn ħutu, neżżawh mill-libsa li kellu fuqu, il-libsa twila bil-kmiem, u qabduh u xeħtuh fil-bir. Il-bir kien battal mingħajr ilma. Imbagħad qagħdu bil-qiegħda jieklu l-ħobż. Kif refgħu għajnejhom raw karwana ta' Iżmaelini ġejjin minn ġilad bl-ġmla tagħhom mobbija bid-dragant, il-balzmu u l-labnu, sejrin iħottuhom l-Eġittu. U Ġuda qal lil-ħutu, se ndaħlu jekk noqtluh il-ħuna u naħbu demmu. Ejjew inbijgħuh lill-Iżmaelini u ma mdux idejna fuqu, għax ħuna u laħamna hu, u ħutu semgħu minnu. U għaddew xi negozjanti Midjanin u ġibdu lil Giuseppi u tellawh mill-bir. U bijgħu lil Giuseppi lill-Iżmaelin b'20 biċċa tal-fidda u l-Giuseppi ħaduh l-Eġittu. Meta Ruben raġa lura lejn il-bir, sab li l-Giuseppi ma kienx għadu hemm. U ċarrat il-biesu u raġa mar ħdejn ħutu qalilhom. It-tifel m'għadux hemm. U issa jien fejn ser naqbad immu. U qabdu l-libsa ta' Giuseppi, qatlu gidi u ċabsu l-libsa bid-demm. U bagħtu l-libsa twila bil-kmiem u ħaduha għand missierhom u qalulu. Sibna din, ara jekk hijiex jew le l-libsa ta' ibnek. U ura u qal, din il-libsa ta' ibni, xi bima selvaġġa kiefra kilitu u Giuseppi imqatta b'ċejjeġ. U Ġakob ċarrat il-biesu u geżwer xkora ma' qaddu u għamel vistu għal ibnu għal żmien twil. U wliedu subien u bniet qamu biex ifarġuh. Immu ma rridx jaf faraġ u qal, imnikket sa ninżel taħt l-art ħdejn ibni. U missieru bkieħ. Il-Midjanin bijgħu lil Putifar, bijgħuh lil Putifar, uffiċjal tal-Farawn kap tal-koki. Il-kelma tal-mulej. Storja kemm xejn twila, imma tiddeskrivi fid-dettall id-dinamika tal-familja, b'mod speċjali d-dinamika bejn l-aħwa u d-dinamika ta' x'jiġri meta xi ħadd mill-aħwa jkun preferut bħalma kien Giuseppi. Jekk fl-ewwel ġurnata rriflettejna fuq l-ikel, il-frotta tas-siġra, illi kienet il-kawża u kienet ukoll is-sinjal u s-simbolu tal-ġuħ li għandu l-bniedem, il-ġuħ li għandu l-bniedem għal dak li ma jistax jilħaq, għal frotta projbita. Edna tirrifletti il-ġuħ biex inkunu mill-qawejn, aċċettati, biex inkunu maħbubejn, mhux biss il-ġuħ li jimlilna l-istonku tagħna, imma l-ġuħ li jimlilna l-qalb tagħna, il-ġuħ li jimlilna l-moħħ tagħna. Jekk il-bieraħ fit-tieni jum irriflettejna dwar l-ikel li Abram jipprepara lil dawn it-tliet żgħażagħ, lil dawn it-tliet tirġiel li jiġu, wetna li dak l-ikel kien il-bidu ta' bidla kbira fir-relazzjoni bejn Abram u Sara, għax infettħu l-barra kien l-ikel li rnexxielu jiftaħ il-bib tat-tinda. Llum għandna ikel ieħor.
Illum għandna l-ikel li qegħdin jieklu dawn l-aħwa, l-ikel li kien ġabilhom huwom Giuseppe, l-ikel li dawn l-aħwa qegħdin jieklu nistgħu nimmaġinaw kif kienu. Liema sentimenti kienu għaddejjin minn moħħhom u minn qalbhom waqt li Giuseppe kien qiegħed fil-bijr. Waqt li huwom kien qiegħed jistenna d-destinazzjoni tiegħu biex imbagħad jiġi mibjuħ lill-Ismaelin u meħud fl-Eġittu. Kieku jkolli nistaqsikom illejla. Min kien il-ħtija li Giuseppe spiċċa kif spiċċa? Kieku xtejduli? Xtejduli? Min kien il-ħtija? Ta' min ir-responsabilità? Min jaħseb li kienet ta' Ġakob ir-responsabilità jolli jidu? Issa ħana kemm aħna raqdin qajmejn illejla. Min jaħseb li responsabilità kienet ta' Ġakob? Min jaħseb li responsabilità kienet tal-aħwa? U min jaħseb li responsabilità kienet ta' Giuseppe nnifsu? U l-oħrajn x'jaħsbu? Nittamel qed taħsbu xi ħaġa għax inkella nippreokkupa ruħi. Imma insomma kontu diplomatiċi biżżejjed biex ma tikxfux il-karti. Ibqgħu ftakru ftejtek, anki dawk li ma ollewx idew ma jimpurtax. Ibqgħu ftakru naqra. Ir-risposta li tiġi f'moħħkom, li tiġi f'qalbkom, ta' min il-ħtija. Ta' dak li ġralu Giuseppe. Ibqgħu ftakruha. Għax fl-aħħar se niġu bżonna. Mela din l-istorja tirrakkuntalna lil dan il-missier Ġakob, in-nisa tiegħu, in-nisa li kien iħobb, il-mara li kien iħobb, li kienet Rakele, kienet mejta, kienet mietet, din Rakele mititlu waqt li kien sejjer, kien miexi qrib Betlem, kien sejjer lejn l-art ta' Kanan, kien dieħel fl-art ta' Kanan, kien qrib Betlem, mititlu hemmhekk propju hija u twellet lill-tifel iż-żgħir il-Benjamin. Benjamin. Fil-fatt l-isem Benjamin it-tifsira tiegħu hija iben l-għali tiegħi, Benoni, iben l-għali tiegħi. Imbagħad ibiddilha iktar il-qudiem Ġakob u jgħid iben il-lemin tiegħi. Mititlu din il-mara li kienet om Giuseppe. L-oħrajn, l-10 l-oħra, l-10 aħwa oħra ta' Giuseppe u Benjamin ma kienux mill-mara li verament kien iħobb. Imma dawn it-tnejn, Giuseppe u Benjamin, kienu uliet Rakele, il-mara li għalija minħabba fija ħadem 14 sena anzi Laban. Għax jekk tiftakru l-istorja kien daħak bih. Urit lil Rakele mill-ewwel u Laban sieħu għallu waħdim li 7 snin u tieħu Rakele. Imma meta wasal il-moment il-waqt tat-tieġ wara 7 snin xogħol, tinsewx li dakinhar biex iż-żewġu kienu jkunu mamda, kienu jkunu mottija buċċhom motti, dan taħ lill-bintu l-kbira Lija minn flok li taħ lil Rakele li kien iħobb. U tistgħu taħsbu Ġakob kif ħassu tradut ħafna minn sieħu Laban u mar fejn sieħu għallu tħadd bija u Laban għallu jekk trid lil Rakele taħdim li 7 snin oħra. U dak ħadimlu 7 snin oħra biex kellu lil Rakele biex taqgħod jerġa' mill-oħrajn minn Zilfa u Bilħa, iż-żewġ nisa l-oħra u Lija kellu tfal, kellu l-10 l-oħra. U minn Rakele ma setax ikollu tfal, ma setax ikollu tfal. U fl-aħħar wasallu Giuseppe. U fl-aħħar wasal Giuseppe. U forsi din kienet ir-raġuni li minħabba fija Ġakob lil Giuseppe kien jippreferih. Tant illi il-qari l-Ġenesi jgħidilna illi lil Giuseppe jgħidlu libsa twila, mela mhux libsa bħal tal-oħrajn li kienet il-fuq mill-irkubtejn tax-xogħol, libsa tax-xogħol, imma libsa twila u bil-kuluri. Kienet xi ħaġa partikulari din il-libsa twila bil-kuluri. Biex jippreferih, biex juri li kien ibnu il-Aziz. U Giuseppe minn naħa tiegħu din il-preferenza ta' missieru ħada kollha kemm hi, interjorizzaha kollha kemm hi. Tant illi għandna dawn iż-żewġ ħolmiet nistgħu ngħidulhom bil-lingwaġġ tal-lowm narċiżisti, Giuseppe jħossu fiċ-ċentru tal-attenzjoni, l-ewwel jimmaġina li qegħdin jaħdmu fir-raba, jaħsdu u jorbtu l-qatt, il-qatta tiegħu
baqgħet wieqfa u tal-oħrajn imdawrejn mal-qatta tiegħu fin-nofs, imilu rashom jitbaxxew il-qatet l-oħra quddiem ta' Giuseppi u jerġa' joħlom ħolma oħra il-qamar u x-xemx ommu missieru 11 il-kewba ħutu imdawrejn miegħu. Imdawrin miegħu fiċ-ċentru u l-kewba u l-oħrajn imdawrejn miegħu. Fil-fatt anki Ġakob jinnota, mhux ħutu biss, anki Ġakob jinnota u jgħid ta' x'qed jippretendi li se jmexxina, li se jkun hu, li jgwidana. U allura din kienet is-sitwazzjoni, din kienet l-istorja illi għadna kif smajna. Imma dan kollu x'joħloq? Dan kollu joħloq skuntentizza kbira fid-dinamika tal-familja. Joħloq il-problemi, jinħolqu d-diffikultajiet. Meta pależement, jiġifieri apparentement, jiġifieri xi ħaġa li tidher li narawha b'għajnejna, ġenituri jew ġenituri jippreferu iktar mill-aħwa l-oħra lil xi tifel jew xi tifla ma jistax ikun li nippretendu illi il-familja, is-sitwazzjoni tal-familja se tibqa' tranquilla. Il-komunikazzjoni, relazzjonijiet se jibqgħu qisu ma jiġri xejn. Ma nistgħux nippretenduha. U jiena nixtieq hawnhekk ngħidilkom xi ħaġa oħra importanti li ma nistgħux inwarbuha fil-ġenb. Tafu x'inhi? Illi min għandu iktar minn tifel jew tifla waħda, irridi jew ma rridux, irridi jew ma rridux, ngħiduha jew ma ngħiduhiex, nuruha jew ma nuruhiex, fil-qalb tagħna għandna preferenza. Fil-qalb tagħna għandna preferenza lejn xi ħadd. Issa din mhix xi ħaġa negattiva. Aħna hekk magħmulejn, fuq minna hekk magħmulejn. Mhix xi ħaġa negattiva, imma mhix xi ħaġa negattiva sakemm nippruvaw nikkumbattuha mhux fis-sens li nneħħuha minn qalbna u ngħidu mhux veru, forsi hawn xi ħadd minnkom qiegħed jgħid le mhux veru. Jien ngħidlek mhux veru, ngħidlek issibha bitqiela biex tammettija miegħek innifsek. Għax aħna il-bniedem hekk magħmul mingħajr ma jrejt hekk magħmul li jintefa' fuq xi ħadd iħossu marbut iktar ma' xi ħadd milli ma' xi ħadd ieħor. Dan li jidher qisu difett għandna ninqdew bih biex indawruh f'xi ħaġa pożittiva. Kif se ndawruh f'xi ħaġa pożittiva? Illi jien nipprova nħobb lil ieħor jew lill-oħra daqskemm li kieku kienu l-preferut jew il-preferuta. Daqskemm inħobb it-tifla li jippreferuta, daqshekk ieħor irid nipprova nagħmel il-ħila tiegħi nistinka biex inħobb lill-oħra li f'qalbi ma tiġix daqshekk fuq quddiem. U b'dan il-mod, dak li hemm f'qalbna illi kultant ma tkunx tista' ddawru, irridu nammettuh, irridu naċċettawh, din hija r-realtà tal-qalb tagħna, dak li hemm f'qalbna ninqdew bih mhux biex joħloq diviżjoni, mhux biex joħloq problemi, imma ninqdew bih biex nikbru fl-imħabba. Ninqdew bih b'mod pożittiv. Mela dik hija min-naħa tal-ġenituri min-naħa tagħna. Issa min-naħa tal-aħwa. Min-naħa tal-aħwa. Ejja nimmaġinaw lil dawn it-tnax il-aħwa kif kienu jħossuhom bejniethom. Il-11 il-aħwa għalihom, Ġakob u Giuseppi għalih. Żgur li jekk kienu jħossuhom. Dak li llum jgħidulu b'lingwaġġ iktar modern, koalizzjoni, coalition. L-aħwa kollha qegħdin flimkien, marbutin ma' xulxin, maqudin ma' xulxin, kontra il-missier u t-tifel. Minħabba dan il-fatt tal-preferenza. U meta tidħol dinamika bħal dejn, meta xi ħadd mill-ġenituri ikun jidher pależament mingħajr ħabi li qed jippreferi, allura bejn l-aħwa mingħajr ma nindunaw, bejn l-aħwa tidħol il-kompetizzjoni. Bejn l-aħwa tidħol lejra awtomatikament. Meta jkun hemm xi ħadd fil-familja illi kulħadd ikun jaf, kulħadd jinduna li huwa preferut, allura bejn kulħadd tibda tidħol lejra. Fi kliem ieħor, kulħadd jibda jfittex ma' kulħadd. Kulħadd jibda jfittex ma' kulħadd. U l-uniku sitwazzjonijiet ta' ftehim meta jkunu? Ikunu biss meta rridu ninaqdu kontra xi ħadd.
Ninaqdu flimkien kontra xi ħadd ieħor jew kontra oħrajn kif ġara f'dan il-fatt tal-aħwa kontra Giuseppi. U x'jiġri? Il-missier jibgħat lil Giuseppi biex jara kif inhu maħutu u biex jara kif inhu l-melħliet tiegħu. Interessanti anki hawn. Għax kważi kważi Giuseppi jispiċċa l-għajnejn ta' missieru, jispiċċa l-messaġġier ta' missieru, jispiċċa dak li jikkontrolla flok missieru, immaġinaw. Giuseppi li kien miżżar, kien ta' qabel tal-aħħar. Għalkemm hawnhekk jippreżentawlna ta' 17-il sena, kien ta' qabel tal-aħħar. U x'jiġri l-aħwa meta tidħol lejra, meta tidħol il-kompetizzjoni, tibda diħla r-rabja, ir-rabja, lejra fiha ħafna rabja ġo fija. Lejra, ejja nippruvaw nirriflettu naqra fuqha, għax kultant jiġri fil-ħajja tagħna kemm bejn l-aħwa u kemm forsi bejn il-ġirien jew kemm fuq ix-xogħol jidħol dan il-mikrobu, dan id-dudu tal-lejra. Xi tkun lejra? Ejja nippruvaw nifhmuha ftejt. Għax jekk nifhmuha ftejt jiena naħseb li nistgħu nelbuha ħafna iktar malajr. Lejra titlaq minn idija baxxa tiegħi nnifsi. Jien inqejs lili nnifsi inqas minn ħaddieħor, minn hemmhekk titlaq lejra. Inħoss illi jien minix bħal ħaddieħor. Imbagħad dejn issib xi oġġett fejn tiġi żvogata, fejn tiġi espressa, fejn tiġi murija. Pereżempju, nejra l-karozza, nejra d-dar toħti. Nejra, imma id-dar hi sempliċiment simbolu. Illum id-dar, għada se tkun il-karozza, għada se tkun it-tifla x'għaddiet mill-eżamijiet. Għaliex? Għax il-problema mhix l-oġġett, il-problema hi li jien inħossni inqas. U li tlaq minn hemm inħossni inqas. Imma meta nħossni inqas u inħares il-barra, inħares lejn oħti, li l-oħti dejjem nara iktar anki jekk mhix, anki jekk fil-fatt mhix, imma f'għajnejja oħti dejjem tidher aħjar minni, isbaħ minni, iktar intelligenti minni, iktar minni. Għax jien tlaqt mill-presuppost li jiena inqas. U allura x'jiġri? Dan il-bod, din id-distanza hija aħjar u jingħar fija isir uġieħ imma wkoll isir rabja. Imma ma ninsewx li aħna tlaqna minn presuppost minn idea żbaljata. Ħadd mu aħjar jew għar minn ħadd. Jekk oħti għandha dar aħjar minn tiegħi, jien forsi għandi xi ħaġa oħra illi oġġettivament hija aħjar minn tagħha. Aħna kollha kemm aħna għandna jew m'għandniex flus, intelligenti jew maħniex, f'saħħitna jew maħniex, kollha kemm aħna kull wieħed u kull waħda minna ma nistgħux nagħmlu gradwatorja bejnietna, ma nistgħux ngħidu inti aħjar minni jew inti aħjar minni, ma nistgħux. Inkunu noħolmu bħal Giuseppi, inkunu niffantastikaw immorru fil-fantasija, għax aħna kollha kemm aħna l-istess u tkunx isqof, u tkunx kardinal, u tkunx papa, u tkunx xi ħadd li taħdem f'restorant, u tkunx xi ħadd li taħdem wara desk skrivan, u tkunx professur, aħna kollha l-istess. M'hemmx differenza bejnietna, kollha l-istess, kollha uliet il-missier li ħares lejna bl-istess għajnejn taħnina. Allura x'jiġri? Mena lejra tibda minn idea żbaljata tiegħi nnifsi nħossni jinqas. U lilek narak iktar jekk inħossni jinqas jien. L-uġieħ, ir-rabja, u ħafna drabi ma neqafx hemm din ir-rabja ssir azzjoni. Issir azzjoni. B'xi mod lilek irid imbaxxejk. B'xi mod lilek irid nagħmellek xi ħaġa biex jien inħoss li għalmenu f'din il-ħaġa jien aħjar minnek, jew għalmenu int għal-mument tkun għar minni, u hekk għamlu l-aħwa ta' Giuseppi. Eliminawh min-nofs. Ippruvaw jeliminawh min-nofs. Dejn lejra, din ir-rabja saret propju mibeda u saret azzjoni. Riedu jwarbuh min-nofs. L-ewwel rridu joqtluh, imbagħad xi ħadd qal le nitfgħuh f'bejr, imbagħad xi ħadd qal inbigħuh. Imma l-importanti li ma jibqax fis-sistema.
Ma jibqax parti mir relazzjonijiet. Għax min għalina li jekk se nsolvu l-problema, imma fil-fatt ma nkunu solvejna xejn. Fil-fatt ma solvew xejn. Fil-fatt il-problemi baqgħu anki jekk lil Ġakob ma qalulux il-verità u hawnhekk hawn xi ħaġa oħra importanti li tajjeb li nsemmuha. Ħafna drabi fil-familji ikun hemm is-sigriet jew is-sigriti illi jafu uħud u oħra ma jafux. U daw l-aħwa ta' Giuseppe ivvintaw sigriet. Ivvintaw sigriet għaliex? Għax lil Giuseppe bijawh, ċabsu il-libsa tiegħu bid-dem tal-annimali, ħaduha lil missieru u kienu tant smart, tant ħżina li qalulu isma' dejn tibnek jew mhux tibnek għax sibnija fit-triq. Aħna u ġejjejn. Imma x'għamlu b'din il-biċċa tidwira, b'din il-gidba, ivvintaw sigriet. U s-sigriet biex iżommu fil-familja jitlob ħafna enerġija. Is-sigriet biex iżommu fil-familja forz. Is-sigriet meta nżommuh fil-familja jispiċċa jikkondizzjonalna l-libertà, jallaqna is-sigriet. Immaġinaw daw, xi ħadd minnhom kellu xi jgħid ma' xi ħadd ieħor u dak fl-ewwel jiġi f'moħħu xi f'moħħu. Jiġu f'moħħ ħafna affarijiet. Dak li qiegħed ibagħti jgħid ara ħtija tiegħi x'għamilna lil ħuna Giuseppe. U jista' jgħid ukoll isma' nikxef dak kollu li ġara. Immaġinaw kif kulħadd ikun imdendel ma' dan is-sigriet. Ara x'jiġri meta nivvintaw sigriti. U kemm hu iktar importanti li nitkellmu. Li dak li aħna naħsbu li jista' jitatta l-ħajtna kollha, dak jitatta iwa imma qed kost. Imma bidbatija kbir rridu nħallsu ħafna lih. Meta hemm sigriti ikollna nħallsu ħafna lihom. U kultant żmien dawn is-sigriti iweġġewna iktar, iġalun iktar imbagħtu. Ikun hemm bżonn iktar li naqfluhom, li nippruvaw nżommu kultant ikollna nikdbu. Nikdbu mhux tikteb bil-bajro, imma ngħidu kelma boħra biex nżommu s-sigriet. Ara xi problema nidħlu fija meta hemm sigriti u sigriti kbar bejnietna fir-relazzjonijiet. Imma x'jiġri? Jiġri illi jinqala l-aks fl-Eġittu. U l-aks fl-Eġittu ikun is-soluzzjoni, ikun l-okkażjoni tal-mixja ta' maturità kemm ta' Ġakob, kemm tal-aħwa kif ukoll ta' Giuseppe. Ikun hemm bidla kbira permezz ta' din is-sitwazzjoni ta' kriżi. Ħafna drabi il-problema l-kriżi jekk ma tkissirniex biddilna l-aħjar. Meta jkun hemm kriżi fil-familja, meta jkun hemm problemi serji fil-familja, ħafna drabi jekk ma nitkissrux, jekk infittxu l-għajnuna kif semmejna l-bieraħ, jekk nitolbu l-għajnuna ta' Alla, tkun okkażjoni biex aħna nikbru. Erġgħu ftakru ftit fir-risposta li fil-bidunet tajtuni meta jnettilkom min hu responsabbli ta' dak kollu li ġara ta' min il-ħtija. Jista' jkun li kien responsabbli Ġakob, jista' Ġakob ma jħobbux lill-ibnu Giuseppe meta twilidlu wara 14-il sena xogħol biex akkwista lil ommu. Meta kien it-tifel li juxtaq u li juħabb wara li ġie wara ħafna tbatija lill-ommu Rakele. Ma ġiex mill-ewwel Giuseppe, dam ħafna biex ġie. Ġie fix-xjuħitu Giuseppe. Ejduli intom allura jekk Ġakob kellu xi tort illi jħobb lil Giuseppe aktar minn ħutu l-oħra. Ejduli intom jekk l-aħwa kellhom xi tort illi jgħiru għal Giuseppe. Jekk l-aħwa kellhom xi tort illi jħarsu lejn missierhom jiġġudikaw il-missierhom li kien qiegħed jippreferi Giuseppe. Ejduli intom jekk l-aħwa kellhom xi tort xi ħtija jekk kellhom irrabja għal Giuseppe. Imma ejduli intom ukoll jekk Giuseppe kellu xi ħtija
Jekk dan twieled minn meta kien għadu żgħir, il-preferut ta' missieru tommu. Jekk dan twieled nimmaġinah jien bejn ommu u missieru, u l-oħrajn, in-nisa l-oħra ta' Ġakob, l-uliet l-oħra ta' Ġakob, qegħdin x'imkien ieħor imma bejn ommu u missieru. Ejduli intom xi ħtija kellu Ġakob, skużawni, ejduli intom xi ħtija kellu Giuseppe meta l-attenzjoni kollha tommu ta' missieru u forsi fil-bidu meta kien għadu żgħir anki ta' Ħutu, għax jekk Ħutu kien jaraw il-missierhom kuntent, il-missierhom ferħan li fl-aħħar laħaq l-iskop ta' ħajtu li jkollu iben minn din il-mara li jħobb Rakel, ejduli intom xi ħtija kellu Giuseppe. Għalfejn qed ngħidu dan. Għax it-tendenza tagħna li nwaħlu f'xi ħadd hi żbaljata. Hi żbaljata. Kollha kemm aħna responsabbli. Għal dak li jiġri fil-familja kollha kemm aħna responsabbli. Ħansemmi eżempju, issa sintendi kull każ li tittieħed għalih, però ħansemmi eżempju ħaniftehmu. Tajjeb, jekk għandek tifel jew tifla illi ħareġ differenti mill-oħrajn, mill-aħwa l-oħra. Tajjeb, fil-waqt l-oħrajn dixxiplinati, l-oħrajn hekk tieħu gost titkellem magħhom, l-oħrajn hekk b'xi mod huma tranquilli, imma dan imħarbat jew din imħarbta. Noqogħdu attenti ara ma mmorrux nitfgħu l-ħtija fuq dik il-persuna waħedha. Għax hija s-sistema kollha kemm li toħloq sintomu ngħidulu fil-familja, sintomu. Dak huwa sintomu. U s-sintomu tas-sistema kollha kemm tal-membri kollha tal-familja flimkien. Mhux qiegħed ngħid xi ħaġa biex inkun qiegħed ngħidha, din hija r-realtà, din hija l-verità. Illum l-istudji kull ma jmur jgħalmuna din l-istorja ta' Giuseppe. Jgħalmuna kull ma jmur illi m'hemmx tifel li għandu problema tiegħu waħdu, jew tifla li għandha problema tagħha weħida. Imma s-sistema kollha kemm li tikkontribwixxi biex ikun hemm dik il-problema. Allura dak it-tifel bid-diffikultà jew dik it-tifla bid-diffikultà kbir jew żgħir huma sempliċement is-sintomu tas-sistema tal-familja, ta' xi ħaġa li fil-familja titranġa tinbidel. Nitlobkom toqgħodu ftit attenti għaliha dejn. Għax fi żmienna faċli ħafna nippuntaw subajna lejn dak jew lejn dejk u nfarfru r-responsabilità tagħna. Fil-mod ta' kif rajna aħna l-istorja ta' Giuseppe, indunajna li kulħadd għandu biċċa mir-responsabilità tiegħu. U kif se nindunaw issa fl-aħħar, ippermettuli 2 jew 3 minuti oħra illum ħudu ftit paċenzja u nikkonkludu. Kif se nindunaw fl-aħħar, ħanaraw li meta kulħadd jinbidel ftejt, is-sistema ta' relazzjonijiet tinbidel għall-aħjar. X'jiġri? Interessanti ħafna li Giuseppe mill-persuna fiċ-ċentru tal-attenzjoni, minn persuna narċisista jgħaddi minn martirju. Jiġi mibjuħ lil Putifar kif smajna fl-aħħar sentenza li smajna llum. Imbagħad Putifar bil-mod il-mod iwaslu jiġrilu li jispiċċa fil-ħabs dan Giuseppe għax Putifar stess joħloqlu okkażjoni, jkun hemm okkażjonijiet illi jkun waħdu Giuseppe mal-mara ta' Putifar u l-mara ta' Putifar twaħħal f'Giuseppe li ttenta u Putifar jispiċċa jitfgħu il-ħabs. Hemmhekk jiltaqa' mal-kuppier ma' dak li jieħu ħsieb l-għeneb, l-imbejt tar-re tal-farawn, kif ukoll ma' dak li jieħu ħsieb il-ħobs tal-farawn. Jgħaddi minn martirju sieħ Giuseppe. Jagħmel żmien il-ħabs u titneħħilu l-arja kollha, jneħħiha l-arja kollha. Giuseppe jinduna li mhux aħjar minn ħadd ieħor. Giuseppe jitgħallem li hu fil-bżonn bħalma Ħutu kienu fil-bżonn. U meta jispiċċa viċi re tal-Eġittu minħabba li jinterpreta dik il-ħolma famuża tal-farawn, ikun viċi re imma b'differenza kbira. Viċi re umli, viċi re li ħsibu biex jgħin, viċi re li ħsibu biex jgħin lill-oħrajn, biex isalva il-poplu Eġizzjan, mhux iktar biex isalva lilu nnifsu jew biex l-oħrajn jaduraw lilu. Interessanti, fil-pjan ta' Alla
Alla kif jimmatura lil bniedem u kif immatura lil Giuseppe jimmatura lilek lilna. U jagħmlek iktar raġel miż-żewweġ li tħobb imħabba matura, mara miż-żewġa li tħobb imħabba matura. Kif jagħmel ma' Giuseppe, jagħmel ukoll ma' Ħutu. Anke Ħutu isofru dan l-aks ikollhom jinżlu l-Eġittu. U Giuseppe bil-mod il-mod sabiħak taqrawha jkollkom ċans minn kapitlu 37 tal-Ġenesis il-qudiem. Giuseppe bil-mod il-mod jedukawhom lil Ħutu biex jindunaw, biex jerġa' jqajmilhom il-kuxjenza tal-iżballi għamlu. Għax dawk kienu radmu kollox, qisu ma ġara xejn. U jerġa' jqajmilhom il-kuxjenza. U jibdew jgħidu qiegħed jiġrilna hekk għax id-dnub ma jorqodx, għax aħna lil Giuseppe ma rispettajniex. U jqajmu din il-kuxjenza fihom, terġa' tqum din il-kuxjenza ta' dnub li kienu għamlu ilu, għax kienu radmuha. U anki huma allura jindunaw bl-iżbal tagħhom. U l-istess Ġakob. Ġakob li jkun ġarrab ħafna telfiet, edna tilef lin-nisa tiegħu, tilef u kollu ħut minn uriedu, kien minn għalih li tilef il-Giuseppe. Ġakob bil-mod il-mod jibda jinduna li dawn uriedu huma kollha importanti. Huma kollha importanti tant illi Ġuda, interessanti, Ġuda dak li fl-aħħar mill-aħħar bieħ lil Giuseppe jaqbes għal Benjamin. Meta Giuseppe jitlobhom ħajbqgħu Benjamin għalilhom. Morru lura u Benjamin jibqgħu bħala ran. Għamlilhom hekk biex jinkihom Giuseppe biex jgħallimhom bil-mod il-mod x'ifisser illi ma tirrispettax lil ħowk. U dawn dew jindunaw weħidhom. Weħidhom għarfu kemm huma importanti għal xulxejn. U spiċċaw il-koll flimkien, jitgħanqu flimkien. Hekk tispiċċa l-istorja. Ġakob, Giuseppe u Ħutu l-koll flimkien fl-Eġittu. Għaliex għax kulħadd kiber biċċa. Ma kienx mela ħtija ta' Ġakob, ma kienx mela ħtija ta' Giuseppe, ma kienx ħtija ta' Raħwa, imma kulħadd kien responsabbli. Ew nitolbu lil mulej illum waqt l-adorazzjoni li ser nagħmlu. Biex meta nkunu niklu bħalma kien jiklu l-aħwa ta' Giuseppe, meta nkunu niklu fuq il-mejda, b'dawn is-sentimenti fina ta' rabja ta' ejra lejn dak jew lejn dejk, jekk nindunaw li l-ħtija mhux ta' persuna waħda, imma responsabiltajiet tagħna kollha. Jew nitolbu lil mulej biex idawwalna, biex li jidawwalni fejn ir-responsabilità tiegħi fid-djoċesi hawnhekk. Fil-mod ta' kif ngħix il-missjoni tiegħi ta' isqof fejn ir-responsabilità tiegħi. Kif nista' ninbidel? Ew nitolbu ilu din lil-mulej biex u jkun kapaċi bil-kollaborazzjoni tagħna ibiddel is-sitwazzjonijiet minn diffikultà għas-serenità.
U li Ġesu meta ġejt imsallab ma waħħalt f'ħadd. Imma ħadd inti responsabilità saħansitra tal-konsegwenzi tal-ħtijiet tagħna, tad-dnubiet tagħna. Għatina li għalmenu nkunu kapaċi nerfgħu ir-responsabilità tagħna fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. Ejni ma nibqax ngħid mhux hu jew mhux hi. U nibda ngħid forsi għandi biċċa jien ukoll. Nkantaw flimkien dal-misteru. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh popli kollha, għax kbira jitjubitu manha, u kelmet il-mulej jittu mal dejjem. Glorja lil-Missieru lil-Liben, u lill-Ispirtu is-Santu, kif kien bil-bidu issa u dejjem. Għal dejjem ta' dejjem, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, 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 jitlob għalina mitim issa fis
sija tal-mewtana. Amen. Bħal kull sena bħal għada jekk Alla jrid jiġi s-seminarista jagħmel il-ġabra għas-seminarju. Kulħadd jagħti mill-aħjar li jista' tkun ħaġa sabiħa li nikkontribwixxu il-kol kemm aħna fil-formazzjoni umana u spiritwali ta' dawn iż-żgħażagħ. Grazzi mill-qalb u l-lejla tajba l kulħadd.